Bħalissa qed jinħadmu pjani biex tiġi introdotta rotta bil-baħar minn Witilajn għal belt u lura. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet b'reazzjoni għal stqarrija mill-Moviment Graffiti fejn intalbet iżjed informazzjoni relatata. Permezz ta' kitba fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook, il-Ministru qal li din ir-rotta l-ġdida se tagħti għażla oħra lir residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta għal trasport alternattiv u effiċjenti u dan biex ikun hemm mezz ieħor li mhijiex il-karozza biex tmur il-belt. Din ir-rotta se tingħaqad katina ma' servizzi oħrajn eżistenti u r-rotta l-ġdida li se tibda topera minn Tasliem għal Buġibba u testendi wkoll lejn Għawdex. Huwa żied jgħid li minn barra hekk il-ferry terminal huwa parti minn proġett akbar li se jara ir-reġenerazzjoni tal-promenat ta' Marsa Scala. Intqal li appena jitlestew il-pjani se jżomm kuntatt kontinwu u dialogu ħaj ma' residenti dwar dan il-proġett, primarjament mal-Kunsill Lokali kif għamel diġà fi proġetti oħrajn bħal dak tal-Imsida Creek. Dr. Bonnet stiedel lil kulħadd biex ma jużax it-turiżmu u l-attività kummerċjali sempliċiment biex ikisser proġett ta' fejda li huwa bżonn już waqt li sissa għadha biss tħabbret l-idea. Appella biex wieħed ma jaqbadx u jattakka proġett li l-uniku skop tiegħu huwa li jkollna sistema integrata ta' trasport bil-baħar minn nofsinhar sa tramuntana biex jintlaqat kulħadd. Tenna li s-servizz tal-ferri jaħdem u dejjem kien soluzzjoni mhux problema. Il-Ministru temm jirringrazzja lir residenti ta' Marsa Scala li diġà kellmuh personalment u esprimew l-appoġġ tagħhom għall proġett u għal fatt li wara numru ta' snin Marsa Scala se terġa' tingħata d-dinjità li tixraq ilha.